I had a dream the other night about how we Jina George kull minn Pusera. Kien mal-mati għaj Hilda, xtiq nadulkom messaġġ zaħ ħafna, janka forsi jkunu kienu. Aħna bħala familja jiena George u tliet tfal tagħna. Qegħdin nippruvaw li minn dan in-negattiv noħorġu pożittiv. Kier huwa taħdux dan. Vera waħin. Mhux sabiħ, mhux pjaċevoli, kulħadd jagħmel. Però jiena għadna qed nlaħħaq. Zid ħafna fid-daq, zid ħafna fl-istudju, fil-programm mal-familja mużikalment, nagħmlu anka xi ħaġa biex jitferqu l-ħarti u ħafna clips fuq Facebook, social media. U għazmin li ġibħal sajjetta ħafna fil-istudju. Però non xattu għajnina u ħafna realtà. Sta jkun importanti ħafna nobdu l-autoritajiet xejdu huma speċjalment tas-saħħa jibqgħu ġewwa dan iż-żmien qatt jgħaddi u nistgħu ngħidu li aħna qed ngħixu żmien huwa storja. Tfal tagħna quddiem jirrakkontaw bħalma ommijietna u srijietna jirrakkontaw fuq storja ma ftakrux. Però huwa żmien nappella wkoll lil dawk it-tfal, speċjalment l-istudenti li jistudjaw il-mużika. Taħdu l-żmien, tagħtu xajnejkom, provaw taħdmu fir-realtà. U tilfu ħafna ħin miktub, forsi fuq mobiles u fuq l-affarijiet. Użaw il-ħin tal-ħin. Użaw u għajt tismart tal-ħin. Mhux li għal-waħdien, sera tal-wejja, u tiġi żmien nirġgħu ntoqqu barra, jiġi żmien. Nguralkom s-saħħa, u nixtieq li għazmien, u għedin għara jgħu għaj. God bless. you've got something I need.